Il-Partit Laburista minn dejjem kien pionier fil-kisbiet ta' drittijiet ta' persuni LGBTIQ+ f'pajjiżna. Kisbiet mifruxin fuq 50 sena ta' progress, legat li hu mnaqqax fl-istorja ta' pajjiżna u l-iżvilupp soċjali ta' ġensu u li b'mod partikolari f'dawn l-aħħar 10 snin irranka ferm aktar. Waħda mill-ewwel kisbiet prinċipali Laburisti f'dan ir-rigward seħħet fid-29 ta' Jannar tal-1973 fi żminijiet meta l-mentalità kienet iżjed magħluqa minn dik tal-lum, speċjalment bl-indottrinazzjoni u twerwir mill-forzi ekleżjastiċi tal-Knisja u dawk tal-Partit Nazzjonalista. Dakinhar amministrazzjoni Laburista mmexxija mill-Prim Ministru Don Mintoff għaddiet il-liġi mill-Parlament li temmet il-kriminalizzazzjoni tal-omosessualità, jiġifieri li persuna gej ma tibqax meqjusa kontra l-liġi kif xtaqu il-Knisja u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Fl-2013 Gvern Laburista bat sinjal ċar mill-ewwel favur id-drittijiet tal-persuni LGBTIQ+. Fl-ewwel mitjum ta' Gvern ġdid twaqqaf l-ewwel Kunsill Leġislattiv għal persuni LGBTIQ+ biex ikunu l-attivisti li jaħdmu favur l-abbozzi tal-liġijiet favur id-drittijiet tagħhom. Dan il-proċess beda minnu fih billi persuni trans ingħatalhom id-dritt li jiżżewġu. Dan wassal biġġiet fit-tmiema saga ta' snin fil-qrati Maltin u fil-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem u wara emenda il-liġi ta' żwieġ waslet biġġew inkassar se tieħu l-istat tagħha wara operazzjoni fejn bidlet il-ġeneru tagħha. F'April tal-2014 eluf ħonqu l-Belt Valletta biex jilqgħu il-vot storiku fuq il-liġi tal-Unjoni Ċivili fejn il-Parlament bl-approvazzjoni biss tan-naħa tal-Gvern Laburista. L-Oppożizzjoni immexxija minn Simon Busuttil kienet astjeniet. Pajjiżna kien l-ewwel pajjiż fl-Ewropa fejn ġiet emendata l-Kostituzzjoni biex tipproteġi lil dawn il-persuni minn kull tip ta' diskriminazzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali u l-identità tal-ġeneru. Fl-2015 ġiet approvata l-liġi tal-identità tal-ġeneru, l-espressjoni tal-ġeneru u l-karatteristiċi tas-sess. Pajjiżna kien l-ewwel wieħed fl-Ewropa li ħaddem liġi speċifika dwar id-drittijiet tal-persuni transgender. Fl-2016 għall-ewwel darba pajjiżna klassifika fl-ewwel post fl-indiċi ta' ILGA Europe u baqa' iżomm postu minn dakinhar lil hawn. F'Lulju tal-2017 pajjiżna reġa' kiteb l-istorja f'dan il-qasam permezz ta' kisba oħra permezz tal-liġi dwar l-ugwaljanza fi żwieġ. Dakinhar ġiet approvata l-liġi dwar iż-żwieġ bejn persuni tal-istess sess. F'Novembru tal-2018 ġiet imnedija klinika magħrufa bħala l-Gender Wellbeing Clinic li toffri għajnuna, trattamenti u counseling fost l-oħrajn. F'Settembru tas-sena l-oħra, irġiel omosessuali bdew jingħataw id-dritt li jkunu wkoll donaturi tad-demm għall-ewwel darba bl-istess kundizzjonijiet daqs irġiel eterosessuali. Dawn il-kisbiet ċertament li qatt ma kienu jintlaħqu li ma kienx għall-Partit Laburista fil-Gvern. Il-ġejjieni bris ugwaljanza l kulħadd huwa wieħed sabiħ u dan kollu u biss il-bidu minsuġ mill-programm elettorali Laburista Malta flimkien pajjiżna se jibqa' jkun l-ewwel fejn jidħlu id-drittijiet u r-riformi għal persuni LGBTIQ+.